Inkomplu fej ħallejna. Father Gordon kif ednilkom ftit qabel wara li ġillu mingħat mit-torċa Laburista, beda missjoni. Mhux l-Afrika bħal ħafna missjonari, iżda hawnhekk fil-gżira tagħna. Kellu missjoni ċara, irebbaħ l-elezzjoni lill-Partit Laburista. U hekk beda jagħmel. Illum fil-karozza għumli tiegħu kien sejjer jara l-ewwel persuna li se titwassal biex il-partit jirbaħ l-elezzjoni lin-nies. Father Gordon, naħseb li qed fuq dabil-lajn. Ija naf li fuq dabil yellow line. Hemma, il-mulej jajna. Uja, wak ma jajna, xil-mulej? Umbat, mux problema, ċitazzjonijiet. Hemma rufu il-parroċċa ta' Burmarrat. Alant il-bandi. Grazie li kom interes kattor, ma ti nuoċina, u għor kom il-komplementari me tajjeb, minandi għassoltu, bonġu li lek, u l-taħdek. Buongiorno, Bandi, che sei un po'? All right, guarda, allora, uvea Bandi, uvea. Che fai te? Io taglio papna. Ma te stas con taglio da dal governo, Bandi? Le? Ma te stas? Lei ti risponde, mo' da segretario, Bargelli, che fai te, Bandi? Mo' da segretario. Nah, nesmek. Nesmek, Bandi. Stavo morosciando, che ti chiamo da sera a sera, sa c'ha un nesa, un ne che so mai che le eclo. Ma sai, c'è anche morosciando. A Ronda, Bandi. سلقتين واحد نرس الرأس اللي اشتق نكلمك بقى شيء بين فادر وباندي انت كنت قاعد فوق ستاتيوني اخرى فوق تصب ماك وواقف فوق وانا ومصب ماك طفي نتكلم وواقف عملت ماراتوني هسا فتحت مخك وجيت فوق الستاتيوني تاع البارتي تاعك كيف تحسك باندي؟ طيب خفنا طيب خفنا راسي طيب طيب Jifieri ma kienx pass faċli ma għamluli faċli fil-fatt ikollna li għamluli ftit faċli biex in-nies laqgħet nitajjeb u ġela darba tilqgħet tajjeb in-nies allura fil-ħajja tkun iktar taċli u sempliċi. Ara, ara ngħidlek biex ġejtak inkollu paroli fil-vojt. Jien qed nibża Bandi. Jekk tibża. Lilha tiġ l-elezzjoni int li naħat abbandunana u tħallina ħaxxadina mingħajr il-banana. Bandi. Għajdina li mbux ħatta b'għal. Sa' xej fadja. Zgur. Serraħ rasi. Ħatibqa maħna. Ah, rasman. Jiena mal-leader tal-Labour Party. Il-Partit Laburista. Dak kien abbati. Kien abbati. Dak jiena bdejtu fil-triq tajba. Hemmhekk Burmarrat? Burmarrat kien fil-parroċċa tiegħi, Burmarrat kien abbati miegħi, kien għadu ma jafx. U bdejtu lej il-Labour. Hemm. Jien. Inti kont. Jien. U kont kellimt fuq il-gowti kollox jien. Kollox jien. U ma jgħajx ta' Ora, bejnietna din. U le bejn il-parruċċani. Bejn il-parruċċani. Kont ħanajlek, jien għandi kuntratt verbali tarġulija jiġbiri bejni u bejn Joseph. Sawa? Li jiena nibqa' fuq One TV sal-elezzjoni. Ġifieri sal-elezzjoni se nkun magħhom. Alla jberek, x'kemm serraħ le Bandi. Bil-ħa mara fuq passieħor. Passieħor. Bandi tużax il-vjolenza. Il-vjolenza li tajba l-ħadd. Rajtek tipprova tkisser u fqajt rasek ġodik il-ħġieġa Bandi, ħa narawha. Inti taħseb li l-vjolenza tajba dik inħallu għad minnijiet Bandi. Imma dik hemm ġidel kien. Dik użaw il-violenza fuqi. Jien kont vittma tagħha dik il-violenza. Xi ħaġa oħra Bandi. Toqgħodx titlej kellna bil-Laburisti Bandi. Biex hi. Kien hemm dik il-mara ma setax tifmek, hija vera ma kienx iżbelta żbelta, ma ħu paċenzja bihom Bandi jibgħu. Qed tagħmel ħafna żbalji llum dan. Ejli Bandi. Qed ta' filgħoli, qed tgħid. Qed ta' filgħoli. Tidħol filgħoli. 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 Iva, allura. Bandi mhux Laburista. Fera, Bandi? Le! Kif taħs? Għaj staħ sejta! U kom, bella! Mort nara! Ma la kompliti għamillar, Bandi! Kompliti għamillar! Kom, Bandi! Jena forse li tolbok laħħar ħagġa biex naħgħu tini ħagġa ekkelma humoristika nistaw rajtu. U zemmik, nara l-ħat? Satira. Satira li mux il-toġa pil-kulħate? Le! Għax kelli ġena fjuti? Pero, jena kiku tistaġi pil-kitarra, Bandi, un bidlu ftit il-klim ta' pajis tal-Mickey Mouse. Importa? Għaw mwen iġi. Għan istenni kaw. Stenni. Grazie. Tili do, tili do. Min għal, saħal li fidi, Bandi. Min għal il-Labour bla vizjoni, għale kaxuwa xeġa kbin, issa għale ġeja l-elezzjoni, rridu nkunu il-kol ma' udin. Pero
issa aħna progressivi. Però sissa aħna telli fejn. Ma nistawx nibqaw passivi. Brok bla flus u telli fejn nista li dafa. Konna wadna neħxu fajista l-miki maħs. Fejn ta' fuq jittu nisbara wana l-kupazzi nimmaċja u jekk marridu x-nibqaw pajis għal-miki baw jekk tiġ namlu xi ħaġa biex li na jirrispetta. Grazie, Barri, proċi! Benedici, Father, benedici! Grazie, grazie. Da raġel, da raġel, voti.